Il-psike u l-pittura jinsabu fil-qofol ta' The Painted Psyche, wirja minn Mark Sagona li tesplora il-modija tal-artist mill-figurattiv għall-astratt tur karriera ta' 18 sena. Ix-xogħol l-aktar reċenti ta' Sagona huwa speċjali minħabba l-lob bl-ilwien, l-għamliet u l-astrazzjoni, u dan minkejja ċokon tat-tila. Jiena twilidt ġol-arti, jiena l-papa artist, allura ħafna jistaqsuli din kif bdejt mal-arti. Jiena I was immersed in art from the very, very beginning. Bdejt il-relazzjoni mal-arti pjuttost mal-arti tradizjonali. Man bat meta mort l-università, sewa ġifiri in the mid-90s, bdejt relazzjoni ma' l-arti moderna, bdejt naqra fuq l-arti moderna, arti kontemporanja, u mxejna minn hemm. L-ewwel esibizzjoni kienet fuq il-figuri u oġġetti, imbagħad bdejt nimxi lejn il-pajsaġġ, però dejjem jiena mhix interessat fil-verità daqshekk fil-figura, ma nidħolx f'dettalji anatomiċi, ma nidħolx f'dettalji tal-pajsaġġistika, eċetera. Ma nara sewwa jiġifieri hemm sintesi, dik is-sintesi daqshekk importanti għall-arti moderna kontemporanja, sintesi mill-għajnejn tal-artist. Minn hemmhekk tħalt fid-dinja tal-arti astratta. Niftakar darba meta kont għadni student l-università, Alfred Kirkop, wieħed mill-ġiganti tal-arti astratta f'Malta, kien qalli tisfurzajiex, l-astratt m'għandux ikun xi ħaġa sfurzata. U fil-verità jiena llum l-arti astratta li nqisha bħala arti pura ħafna fejn l-artist jista' jkun u miegħu innifsu fejn jista' jperreċ dak li jħoss f'ruħu f'qalbu sewa l-iktar mod spontanju biex toħroġ ċertu ideat. U l-arti fija r-riċerka tagħha. Sewa ġifieri aħna dejjem ngħidu anke llum li r-riċerka nassoċjaw max-xjenza. Imma ir-riċerka hija wkoll fl-arti, għax l-artist irid jirriċerka, irid ifittex il-ħin kollu. Ġifieri m'hemmx formula, hemm xi ħaġa li inti trid issiba li trid tfittexha u din hija din is-search, right, which is ongoing. U li waslitni sal-arti tiegħi tal-lum. Jiena nemmel ukoll u din niprova nfema lin-nies u niprova nan, għax ovvjament jien hemm il-lat tiegħi ta' fil-kamp akademiku li nipprovaw nagħlmu x'inhi l-arti. Sewa, l-arti mhux bil-forsa għandha bżonn ta' tema, mhux bil-forsa għandha bżonn ta' suġġett tanġibbli. L-aħħar kollezzjoni, għalkemm jiena nħobb ix-xogħol fil-kobor, imma issa qed naħdem fuq xogħlijiet żgħar ħafna, xogħlijiet intimi, li forsi l-artist jħossu aktar close ma' xogħol tiegħu. U ovvjament għadni qed nirriċerka fuq din l-idea tad-dawl, l-idea ta' velatur imma hemm ċertu spontanjetà. Huma xogħlijiet li għandhom ċertu enerġija. Għandhom ċertu enerġija x'hemm ċertu daqqa qawwija soda u huma fondi ħafna għax jirriflettu momenti partikolari mill-ħajja personali tal-artist. L-artist bħal kull bniedem ieħor iħoss u jħobb u jkun ferħan u ma jkunx ferħan. Dawn huma riflessjonijiet ta' dak li l-artist ikun għaddej minnhom imma huma prodotti bil-lingwa estetika u artistika tiegħi fejn hemm id-dawl, hemm il-kuntrasti, hemm il-forom u mbagħad tibda tinnota jekk pereżempju tħares lejn ix-xogħlijiet tal-passat tibda tinnota li biżmien jibdew joħorġu ċertu forom, ċertu tondi, ċertu linji, ċertu u jibdew jiżviluppaw bil-mod.
tibda ssib il-lingwa tiegħek hemm billi taħdem u taħdem u taħdem u taħdem. Jiġifieri dik hija essenzjali anke lill-istudenti tagħna. Ngħidulhom isma' kemm hu importanti li wieħed jaħdem, imbagħad meta taħdem tibda ssib lilek innifsek. Hemm xi ħaġa li hija spontanja li qas tista' tispjega illi toħroġ pereżempju kif tagħti daqqa partikolari, kif ikun hemm ċertu kuntrast, kif ikun ċertu linja. Jiġifieri aħna jiena ovvjament fl-istorja tal-arti għax hemm dak il-lat li jew meta nistudjaw artist, tistudja t-teknika, tistudja anki id-daqqa tal-pinzell jew anki l-kunċett kif joħroġ, allura dik imbagħad biżmien tibda ħieġa b'mod awtomatiku. Ilu kont nagħmel studies u kienu jkunu aktar dan, ma llum naħdem aktar b'mod spontanju. Forsi anki mill-esperjenza mbagħad seħu aktar minn għaddi żmien iktar jiġu automatiċi l-affarijiet. Imma ħafna drabi dawn ikunu momenti jiġifieri ngħid isma' bħalissa għandi din l-imbuttatura, il-muża li jiġġalek li tikreha. Ix-xogħol ġdid jipprova ikompli fuq din it-tema ta' dawru dawn il-forum li tkellimna fuqhom u jipprova li joħroġ arti li hija iktar qawwija, iktar spontanja u iktar fonda forsi mix-xogħlijiet li għamilt qabel.